Bħal mamlu kważi kull nhar ta' ħadd f'kull mass meeting anke din il-ġimgħa kemm id-DJs kif ukoll Lewis Grech u Joseph Muscat fuq il-park tal-Fosos tal-Furjana qalu li Malta tagħna l-koll. Taħt il-park iżda kien hemm min jaħsibha mod ieħor għaliex ftit minuti biss wara l-mass meeting laburista ġew numru ta' każi ta' vjolenza li fihom kienu involuti partitarji laburisti. L-aktar każ gravi seħħ il-Ħamrun u fih kienet involuta om ta' 35 sena flimkien ma' 4 tfal, tifel ta' 6 snin u 3 tibniet ta' 10, 11 u 17 sena. Din il-familja waqfet ħdejn ħanut partikolari biex tixtri pizza. Qabdu jajruni wek. Ġi min-naħa tiegħi, jajjarni, beżaqli, sabbat l-biba, jeżiżilna l-karozza. Fiex jenix biex nixxi. Wieħed minnhom beda jaqra ħafna klim pastas, jajjarni, min kollox qal. Imbagħad inżilt nixxi, hekk tajthom dari biex ma nibqax nitkellem magħhom u hekk. F'dak il-ħin spjegatilna l-vittma ħarġet biex tixtri pizza għat-tfal. Data 35 inkollu prova jrid itini. Kien hemm ieħor ħadli l-5 euro għalli la inti nazzjonalista ħalsilna l-pizza inti. U x'għamilt inti ħallastilhom il-pizza? Le, ma ħallastilhom xejn imbagħad nidaqqa ġajnejja u telqu kollha lil. Il-vittma kienet kostretta li tagħmel rapport l-Assa tal-Ħamrun u anke tmur għall-kura medika. Rali għajnejja, għandi tbenġil minn barra u tbenġil ġajnejja minn wara. U hekk ma nqgħodx attenta tista' tittaqqabli. Il-vittma li qed tirriskja li titlef għajn minnhom kompli tirrakkonta l-esperjenza li għaddiet minnha. Kienu libsin il-rvex tal-Labor, nadar tal-Labor. Aħna konna fil-karozza u beda jsabbat li l-biba, beżaqli, kliem xen u d-dim it-tfal. Għax tfal tiegħi tgħix kif kienu warri. Tgħix kien kpiet u wers, qed waħda mit-tfal. U kull inti beda tiżomma mbagħad fix-xiratu ta' niddaqqata fiex kun telqet it-tfal u ġiet ħdejja. U fiex inta niddaqqata fiex kun sparixxa. Każ ieħor seħħ fuq il-vapur ta' Għawdex meta n-numru ta' partitarji laburisti kienu sejrin lura Għawdex wara l-mass meeting laburista. Ħaddiem tal-Go Channel spiċċa vittma ta' tajjir u teddid kif spjegalna xut ta' dan kollu. Daħlu propja mal-ħin ċolma nies. Probabel kienu ġejjin ovvjament mill-mass meeting u min kien responsabbli fil-gangway daħlu u beda jtella l-bieba. Appena l-bieba, qabżu xi 6 minn nies bejn nisa u l-ġiel. Daħlu fuq il-gangway fit-taf tagħha biex jippruvaw iżommu li l-bieba ma titlax. Kienet xena ta' ftit minuti, mhux iżjed minn 10 minuti, però kienet xena kera. Li tfakrek fil-passat. Meta l-ħaddiem ġie imminaċċjat, ġie jitkellem ħażin fost dan u kliem xejn. Dan ir-raġel li tkellem magħna qalilna li qabel ix-xenarju li ra l-ħadd fil-għaxija ma' dak ta' snin 70 u 80. Jifieri kien hemm xenarju li tfakkarni meta konna niżlu fis-76 għal mass meetings Malta konna ntaw magħhom. Hekk kienet. Kelmitna wkoll persuna oħra li kienet fuq il-vapur ta' Għawdex. Il-vapur tas-7 damma ġie u hekk għal rib is-7 u nofs kien ħajitlaq. Però dawn tal-Labor ippretendew li l-sħabhom jistennihom xinraw li l-rampa kienet kien ħajtallaħa telgħu fuq ir-rampa, ixxabtu mar-rampa u bdew jidgħu niddubita l-infern ikun hemm daqshekk dan. Għamlu għal tal-vapur bdew jgħidu li hum mela aħna suwed imma l-aktar li kien jispikka idda bil-Madonna. Jien ngħidlek li l-istonku tiegħi jintabaq għax erġgħet ftakart fis-snin 70 u 80. Jidher li dwar dan il-każ ma sarux rapporti la lill-kumpanija u lanqas lill-pulizija. Matthew Bonnet għal Net News.